Il-Bjennale ta' Malta jagħmel lilu nnifsu differenti mill-bqija għax għandu karattru għalih. Hekk sostna l-President tal-Malta Bjennale Dotart u Chairman ta' Heritage Malta, Mario Kutajjar, hekk kif bħalissa għaddejjin ġmielhom it-tħejjiet għall-ewwel edizzjoni tal-Malta Bjennale Dotart 2024 li se jsir bejn Marzu u Mejju. B'kollox daħlu aktar minn 2500 proposta ta' arti kontemporanja minn artisti uħud minnhom ta' kalibru għoli b'isem internazzjonali fix-xena tal-arti u ġejjin minn 75 pajjiż. Il-President tal-Malta Bjennale Dotart spjega li bħalissa l-Mużew Nazzjonali tal-Arti, il-Muża, qed jitrasforma ruħu fil-Padiljun Nazzjonali ta' Malta biex jilqa' x-xogħlijiet ta' dawn l-artisti. Iżda mhux biss hekk kif fl-ewwel edizzjoni tal-Malta Bjennale Dotart se tara trasformazzjoni ta' wħud mis-siti storiċi l-aktar maħbubin fil-Gżejjer Maltin li se jinbidlu f'palk għal ħolqien ta' espressjonijiet artistiċi. Mhux hawnhekk biss l-attività qiegħda. L-attività qiegħda f'20 sit oħra li għandna mxerdaba ma' Malta Għawdex. Għandna għexieren ta' artisti li tiġa bdew bl-arti tagħhom, jekk inti tmur il-Palazz, jekk inti tmur il-Mengart, jekk inti tmur Għawdex. Ix-xogħlijiet tilqa'. Żied li l-patronaġġ tal-President ta' Malta u anke ta' UNESCO li l-Malta Bjennale Dotart kompla jagħtihom sodisfazzjon u jagħmlilhom kuraġġ għal din l-ewwel edizzjoni. Kemm se jiftaħ uffiċjalment fi ftit żmien ieħor ftit jiem oħra, ma prattikament diġà beda. Prattikament beda mhux minħabba tħejjija, beda għax diġà kellna workshops artisti barranin u anke Maltin li ta' workshops ma' tfal. Interessanti wkoll li anke l-UNESCO ma ninsewx li huwa waħda li tagħti il-patronaġġ tagħha lill-Bjennale li għandu l-patronaġġ ukoll tal-President ta' Malta, imma l-UNESCO ġew Malta biex kif hawn l-artisti jagħmlu seminar magħhom jiddiskutu kif jirrispettaw is-siti storiċi.